maktur imkebbe frasom jew inkella forsi xalla. U l-irġiel jilbsu s-sidrija ma' xi terħa jew berita minn sinjur b'surtun u tomna biex bid-dera jiddelta. Imma żmien biddel il-wejjeġ Milli kien fadal biss ġejjeġ u drawiet bidlu d-deriq. Kulħadd għandu l-wejjeġ tiegħu, kulħadd għandu l-istil tiegħu illi jagħmlu dak li hu għandu dritt ta' kull ma hu. Wejjeġ tiegħi jiġu lili ma li bishom qatt lil ħadd, kulħadd jilbes li jidirlu u kulħadd jgħix ma' kulħadd. Rajt lil dan il-ġudu kajtu skont il-bis li nilbes jiena, smajt il-liħor jgħid ser jilbes u ja ħasra ġabli ħnina. Ippruvajt lil dik il-libes dawk il-wejjeġ nilbis jiena ġiet taċċajt xejn ma' xerqula u l-inkwiet bibet u fnina. Aċċettajt minn ma jaqbilx miegħi u tallimt u f'qalbi fimt. Kulħadd għandu l-wejjeġ tiegħu, kulħadd għandu l-istil tiegħu illi jagħmlu dak li hu għandu dritt ta' kull ma hu. Wejjeġ tiegħi jiġu lili ma li bishom qatt lil ħadd, kulħadd jilbes li jidirlu u kulħadd jgħix ma' kulħadd. Kulħadd għandu l-wejjeġ tiegħu, kulħadd għandu l-istil tiegħu illi jagħmlu dak li hu għandu dritt ta' kull ma hu. Wejjeġ tiegħi jiġu lili ma li bishom qatt lil ħadd, kulħadd jilbes li jidirlu u kulħadd jgħix ma' kulħadd. Grazie.